Nselmilkom, jien Antonja Bikallef nistedinkom issegwu programm ieħor mis-sensiela Malti Kulturali. Illum se niddiskutu s-siġra nazzjonali, is-siġra tal-arar. U propju miegħi fl-istudju għandna lil Alfred Baldacchino li huwa ambjentalist iżda wkoll awtur dwar il-biodiversità u kiteb diversi kotba fosthom is-sensiela li għandna kopja hawnhekk tagħha Siġar Maltin. Alfred, grazzi tal-ilqajt l-istedina u tinsab magħna llum l-ewwel nett. Minn dejjem kienet is-siġra nazzjonali, is-siġra tal-arar? Iva, s-siġra tal-arar hija s-siġra nazzjonali, l-uniku siġra minn li hija nazzjonali. Untgħażlet imħabba li hija siġra rari, siġra Maltija. U intgħażlet bilan li tqajjem aktar edukazzjoni, apprezzament dwar is-siġar Maltin. Iġifieri dejjem kienet tinstab fil-Gżejjer Maltin, mhux ġiet introdotta minn forsi. Indiġena meta ngħidu siġra, meta ngħidu speċi indiġena, jiġifieri dawna kienu jinstabu fil-Gżejjer Maltin minn qabel ġil-bniedem. Allura hija siġra Maltija li kienet minn dejjem tikber fil-Gżejjer Maltin. Għaliex din is-siġrija daqshekk importanti però? Kwalunkwe siġra hija importanti, imma imħabba li dija mhix daqstant komuni, imħabba li hija kemm xejn rari u anke hija siġra sabiħa, kienet intgħażlet bħala siġra li tista' tirrappreżenta s-siġra l-oħra biex tqajjem iktar kif għedna apprezzament lej s-siġar Maltin. Minn dejjem kienet rari u kien hemm xi kawża partikolari li waslet biex din komplet tonqos tul is-snin? Is-siġar Maltin fil-passat imbiegħed kollha kienu iktar komuni. U bil-preżenza tal-bniedem li beda juża l-art tal-bidja u juża s-siġar għal-ħatab, is-siġar kollha bdew jonqsu. U fi żmien meta ġiet iddikjarata siġra nazzjonali fl-1992, konna nafu bit-tnejn biss minnhom dawn is-siġar tal-maqluba. Allura minħabba daqshekk rari kienet intgħażlet b'aktar studju u aktar riċerka nstabu xi oħrajn ukoll lejl mellieħa. U llum bil-edukazzjoni li għaw bil-għawmin pubbliku ta' apprezzament l-flora u fauna, bdiet ukoll tiġi mkattra. Huwa faċli li tnissel minnha din is-siġra u illum qed titkattar u anke tintuża fit-tisbieħ tal-art madwar il-pajjiż. Qabel inkomplu ddiskutu dwar din is-siġra nazzjonali, għandna servizz qasir. Naraw flimkien? Ara. Sandagar Country, jew kif magħrufa bħala s-siġra tal-arar, hija magħrufa bħala s-siġra nazzjonali ta' Malta. S-siġra tal-arar hija siġra indiġena u endemika Maltija li fil-fatt tikber f'Malta u f'diversi pajjiżi matul il-Mediterran. Siġra tipprovdi lill-annimali l-kreaturi post ta' kenn u ta' wens għalihom. Ġewwa Malta din it-tip ta' siġra tikber f'diversi postijiet. Bħal San Ġwan fejn hemm numru kbir ta' din is-siġra li hija protetta bil-liġi, imħabba li qiegħda taffeċċja diversi sfidi għall-eżistenza tagħha. Minn dawn il-blanzuni meta jinfetħu joħorġu dawn din iż-żerrija. Iż-żerrija forma ta' anġli żgħar
li jtiru mar-riħ minn dawn il-blanzuni. Meta jgħaddi s-sajf, dawn jinfetħu joħorġu din iż-żerrija minna. Din iż-żerrija ttir mar-riħ u fejn issib art fertili u daqsxejn ilma tikber. Rajna ftit iktar fid-dettal dwar is-siġra tal-arar u konnet niddiskutu propju dwara. U ftit qabel morna għal dan il-feature, Alfred, edna li speċisa l-attività tal-bniedem li waslet biex is-siġra tal-arar naqset. Illum il-ġurnata hemm sfidi oħrajn fosthom it-tibdil fil-klima. Kif it-tibdil fil-klima jaffettwa s-siġar inkluż is-siġra tal-arar? It-tibdil fil-klima jġib tibdil fil-temperatura. Jġib ukoll bdil fil-staġuni ta' xita u sħana u dawn il-bidliet qed isiru maġla. Allora mhux qed jagħtu ċans l-ispeċi kemm fawna u kemm flora illi jadattaw għal dawn il-bidliet daqshekk maġla. U ħafna mill-ispeċi jispiċċaw illi ma jkunux jistgħu ilaħqu ma' dawn it-tibdil u jisparixxu jgħibu. Is-siġra tal-arar intendi hija waħda mill-ispeċi li qiegħda wkoll tiffaċċja dawn il-bidliet u anke l-bidliet fil-klima qed jaffettwaw lilha wkoll. Barra minn hekk imbagħad għandek il-qerda tal-ambjent. Il-qerda tal-ambjent qiegħed ikompli jgħin biex dawn l-ispeċi ma jkomplux joktru u jonqsu fin-numru tagħhom ukoll. Meta ngħidu qerda tal-ambjent imma x'nifhmu biha? Nibnu f'postijiet fejn qabel kienu naturali? Parti minn hekk. Għaliex kwalunkwe speċi għandha l-habitat l-ambjent tagħha. Fimt? Pereżempju s-siġra tal-arar. Tħobb tikber mal-blat fil-makkja u jekk ovvjament ħateqret dan it-tip ta' ambjent qed teqret it-tip ta' ambjent fejn tikber is-siġra tal-arar dejjem qed nitkellmu fuq is-siġar li jikbru fis-salvaġġ. Sawa għaliex is-siġra tal-ambjent bħal siġar oħra jistgħu jikbru wkoll f'ambjenti kkultivati bħal ġonna u fit-toroq. Raġuni oħra tkun ukoll nuqqas ta' apprezzament li hemm għas-siġar. Ħafna sfortunatament mentalità ma tqis lis-siġar bħala xi ħaġa importanti kemm għall-ekosistema kif ukoll għall-bniedem. Illi s-siġar nafu illi jieħdu d-diossidu tal-karbonju mill-arja u jagħtu l-ossiġenu. U dan mhux apprezzat minn numru ta' nies. Allura qisu siġra tal-arar bħala xi ħaġa inħobb ngħid jien li hawn min jagħti importanza għall-arbru tad-dawl iktar minn għall-siġra kwalunkwe siġra inkluż siġra tal-arar. Imma dawn huma kollha fatturi illi ma jgħinux lis-siġar. U fi klima bħal Malta s-siġar u siġra tal-arar tikber ħafna u toffri wkoll del u żomm temperaturi iktar. Bħal kwalunkwe siġra oħra, is-siġar għandhom ukoll ċerta karatteristiċi estetiċi pereżempju. Kif għadna jekk pereżempju qed imur f'post bħal Taslima fejn siġar mhumiex fi kwantità kbar. Mbagħad imur il-Buskett pereżempju, iħosslik iċ-ċerta arja friska differenti. Ġifieri dawn qed jagħtu l-ossiġenu u qed jagħtu wkoll l-ambjent iktar san, iktar illi attira n-nies biex jgħixu f'dan it-tip ta' ambjent, speċjalment dawk li jkunu jgħixu spiss fil-ambjent urban. U bħala siġra biex ngħidu hekk isaw mista tiswina ħafna, hija siġra fis-sens li tiflaħan nixfa u xekk. Hija adattata għall klima ta' Malta, jiġifieri m'għandix bżonn dik iċ-ċerta ammont ta' ilma.
tifla temperaturi wkoll sħan. U hija siġra li tista' tintuża ħafna fil-tisbieħ tal-ambjent imħabba li hija adattata għall-klima u għall-ambjent Malti. Għaddejjin xi proġetti speċifiċi ta' konservazzjoni jew riforestazzjoni dwar effukati fuq din l-ispeċi? Mhux direttament marbuta magħha, imma qed tintuża f'numru ta' proġetti ta' tisbieħ tal-art. Qed tintuża wkoll anke fi proġetti edukattivi fl-iskejjel, pereżempju tingħata l-importanza li hija s-siġra nazzjonali. Qiegħda tintuża. Naturalment mhux biżżejjed, hemm bżonn iktar, imma qiegħda hemm proġetti li jinkorporaw lil din is-siġra. U bħala siġra di tikber malaj. Ma tistax tgħid li tikber bil-mod, ifhimni jekk tkun daqsxejn mejjuna fil-bidu speċjalment sakemm taqbad, kemm daqsxejn ilma iktar, sakemm tistabbilixxi ruħha, tikber, ma ddumx biex tikber ħafna. U barra li tistabbilizza l-ħamrija bħal ħafna siġar oħra, lek waħda mill-affarijiet li għandhom vantaġġi li għandhom bħala s-siġar, kif din is-siġra tgħin kemm lill-bniedem imma anke l-ekosistema? Iva kif għadna u li kwalunkwe speċi hija marbuta fl-ekosistema, isa xibka ħolqa ma' ħolqa. Tgħin ħafna kif għadna fil-bdil ta' gassijiet fl-arja, kif għadna tieħu d-diossidu tal-karbonju u tagħti l-ossiġenu, tattira ċerta fauna u ċerta flora fiha, tistabbilixxi l-ħamrija l-istess, ukoll tgħin biex l-ilma tax-xita u l-ilma li għaddi jisib ruħu fl-ilma tal-pjan. Bħal kwalunkwe siġar oħra għandha l-importanza tagħha u wieħed jinnota sodisfazzjoni li qed isir iktar, qed tintuża iktar fi proġetti ta' tisbieħ tal-art. Appell partikolari biex nagħlqu dan il-programm min-naħa tiegħek dwar l-importanza ta' din is-siġra tal-arar u għalfejn għandna nikkonservawha u nibżgħu aktar għaliha. Iva, bħal siġra l-oħra, l-aktar din forsi hija siġra nazzjonali, hija siġra illi faċli illi wieħed inissela, hija siġra illi hija sabiħa, hija siġra li tista' ssebbaħ ħafna postijiet, hija siġra wkoll li tista' tintuża l-afforestazzjoni u b'aktar apprezzament għal din is-siġra nistgħu anke wkoll ingawduha iktar f'pajjiżna bħala siġra indiġena Maltija. Grazzi Alfred tal-li aċċettajt l-istedina li tkun magħna llum, grazzi lilkom tal-li segwejtuna għal programm ieħor Malti Kulturali. Illum tkellimna propju dwar is-siġra nazzjonali, is-siġra tal-arar. Grazzi tal-li kontu magħna, nsellimkom u nkun magħkom darb'oħra.